Il-Partit Nazzjonalista blan li jfixkel il-pjan tal-enerġija tal-Gvern kif propost qabel l-elezzjoni li jraħħas il-kontijiet b'25% ippreżenta petizzjoni quddiem il-Kummissjoni Ewropea isostni li dan il-pjan skontu huwa perikolus. Iżda s-sindki tal-lokalitajiet li l-aktar ser ikunu milquta b'dan il-proġett imeru lill-oppożizzjoni. Bis-sindku ta' Marsa Xlok jgħid li r-residenti kienu konsultati. Tantu hekk illi fil-bidu il-proposta oriġinali bħal kif jaf kulħadd kienet li kien se jkun hemm l-storage facilities tal-gass fuq l-art. Eventwalment kien hemm anke proposta oħra li jista' jsir fuq il-baħar u aħna bħala Kunsill Lokali wkoll konna rejna x-xewqa tagħna li jkun hekk li jkun fuq il-baħar aktar milli fuq l-art. Min-naħa tiegħu is-sindku ta' Birżebbuġa Joseph Farrugia qal li bħal donnu il-Partit Nazzjonalista jsu nesa li f'Birżebbuġa hemm strutturi ħafna iktar perikolużi. Il-Partit Nazzjonalista jgħid jallarma ħafna lill-poplu li se jkun hemm bomba taħt il-Limara. Aħna mdorrin dawn l-vapuri u nsemmu wkoll isma' il-Freeport. Xi ħadd jgħid jallarmah lill-poplu hekk tidħolx kimika radioattiv. Dan il-proġett tal-ġenerazzjoni tal-elettriku bil-gaż f'Dellimara qed jimxi skont id-direttivi kollha tal-Unjoni Ewropea u l-liġijiet ta' Malta f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' proċessi ambjentali, saħħa u sigurtà.